il labour Party mux sejraħħas il-kontijiet tal-ilma. Dan joħroċ ċar minn dak li għal il-deputat meċċej laburista Anġlu Farruġa waqt il-program Xarabank. U l-pjan jiet konkret. Tal-ilma mux traħsuh ġifieri. Tal-dawl. Tal-dawl. Tal-ilma leġ. Tal-dawl. Tal-ilma leġ. Tal-dawl. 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 Tal-ilma le. Tal-dawl. Aħna il-kontijiet tal-dawl. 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 dawl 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 dawl

Fid-debattitu bejn id-deputati meċċeja ta' żewġ partiti spikkaw l-argumenti sodi, fatti u ħsibijiet ċari li preżenta l viċi Kap Nazzjonalista Simon Buzottil. Staqsi li 8000 mara illi f'dan l-aħħar ħames snin daħlet fid-dinja tax-xogħol. Staqsi l-ħaddiema fis-settur tal-avjazzjoni jekk nħolqux l-20,000. Staqsi l-ħaddiema fis-settur tal-gaming jekk inħolqux il-jobs. Staqsi l-ħaddiema fil-farmaċewtika jekk nħolqux. Iżda għal Anġlu Farrugia Malta tinsaf sitwazzjoni jarmil l-Afrika. Li aħna edil ar, ar, minn pajizi Afrikani, fil-lista tal-lista li kem liktar pajizi juma perception ta' li juma korrotti. Edin fil-kem post l-ura għara Fil-kem il-post. Dan il-program sar 24 sija tart, għallix il-ġimma fil-ħaxija l-Labor Party bezza u minn-flok l-Lanġu Faruġa bat l-Franco de Ma kellomx fiduċja illi bat u lilek. Ma kellomx fiduċja fi? Ej kik għamluħ deputat meġċej, kod nid-dibattim jgħal. U jissa ġejt ġurnata tart. Aċitkom kollox tart tamlu għal-sħubija fl unjoni Ewropea, wasaltu tart. All-Euro, għal-kollox, Simon Buzutil esprima d-dizzappuntijaw għal-mod kif il-Super One prova jiddefendi l-manuvra tal-Laber li ma jibax l-anġu falluġa għal-debattitu miaw. Program ta' assassinju tal-karattru tijaj personali kontinuament illi jaf jamel bis il-kamra tal-ahbarijiet ta' Super One illi għagġnet l joseph Muscat. Iż-żewċ rappresentanti tal partiti t kelmu kol dwar it-taxi f-pajizna. Daħlu 33 taxa. 33 taxxa daħlu. F'dawn il-ħamesnin, għver nazjonalista naqqas jow neħħa 25 taxxa. Kien f'dak il-ħin li Anġlu Farrugia tarab lil Simon Buzzotti jispjega l-25 taxxa li naqqas Gvern Nazzjonalista. Naqis l-inkantek għal kulħadd fl-2009 wara li konna diġà naqqasnihom fl-2007 u fl-2008. Tnaqis fl-inkantek għal ġenituri. Tnaqis fl-inkantek din is-sena minn 35 fuq medda ta' 3 snin għal 25%. Tnaqis fl għal għall-ommijiet li jidħlu fl-impik tlaqis fl-imkantex sal ġenituri illi jibatu it-tfal f care centers. Waqt id-dibattitu saret referenza u għal dak li għal muskat, jidġifiri li ma jollix il-paga minima. Il-paga minima? Għatmetna li munsa l-għallu paga minima. Musa tollu l-paga minima, għattu. Iva, għatmetni għaddi. Musa mettu għiex. Ġiġifiri mettu. Aħnedna illi ħajkun hemm moment fejn il-paga minima. Naraw li tiġi indirizzata l-ekonomija. Simon Bozotti spiega u kol għal fejn gvern jpoġġi l-finanzi ta' Malta friskju kbir. Jekk Joseph Muscat isegwi il-parir tiegħu stess, tiegħu stess mhux tiegħi, u jagħmel bħal Ċipru, idaħħalna f'ħajt u nieħdu bejlaw bħal Ċipru. Jekk isegwi il-parir tiegħu stess jekk Joseph Muscat iwetta il-wedit firħa kolla fej għetiwijat kollox li l kulħad ipodġi il-pozizjoni finanzjarja tana fqada dizastruza kif ġralom pajizi